Il-membru parlamentari Ewropew Marlene Mizzi favur iktar protezzjoni għall-konsumatur u negozji żgħaru medji. Fis-sessjoni plenarja fi Strasburgu ittieħed vot fuq rapport dwar Mekkaniżmu Uniku ta' Riżoluzzjoni kif ukoll tal-Fond ta' Mekkaniżmu Uniku ta' Riżoluzzjoni Bankarja. Mizzi votat favur. Hija qalet li tinsab kuntenta li ħadet sehem fil-laqgħat fih dan il-Kumitat Ekonomiku tal-Grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi biex dan ir-rapport jitfassal u jiġi finalizzat. Kienet sodisfatta wkoll bl-appoġġ li dan ir-rapport kiseb mill-gruppi politiċi kollha. Qalet li l-Unjoni Bankarja se tgħin liż-żona euro biex tara friski fis-settur bankarju kif ukoll lodda biex isolvi l-problemi jekk dawn jinqalgħu. Bekk l-Unjoni Ewropea tkun mamra aħjar biex taffaċċja kriżijiet fis-settur bankarju. Min-naħa tagħha fist-qarrija l-kandidata għall-elezzjonijiet Ewropej Deborah Scembri qalet li t-tnejn il-Partit Laburista wettaq waħda mill-iktar wediet importanti li kellu fil-programm elettorali e kif l-ugwaljanza hija prekundizzjoni għall-liberta tal-bniedem u dritt fundamentali. Dritt li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern injora u ċaħdu lil dawn il-kopji tal-istess. Qalet li llum grazzi għar-rieda politika soda min-naħa tal-Gvern, koppji omosessuali għandhom drittijiet daqs koppijiet eterosessuali fejn jidħol rikonoxximent tal-Unjoni tagħhom ma' xulxin. U l-Partit Nazzjonalista, illum fl-oppożizzjoni, baqa' jinjora u li kien għalih jiċħad dan id-dritt. Innutat illi li kieku l-klawżola rigward l-eliġibilità l-adozzjoni minn koppji omosessuali ma daħliċ fil-liġi nhar it-tnejn, kieku llum kien ikollna sitwazzjoni fejn il-liġi tal-adozzjoni tagħna tkun antikostituzzjonali. Ġala darba mit-tnejn, il-liġijiet tagħna jridu jkunu wkoll konformi mal-klawżola l-ġdida li ma taċċettax diskriminazzjoni għabbażi tal-orjentazzjoni sessuali. Għaldaqstant m'hemm l-ebda dubju li dan il-Gvern għamel pass kuraġġużu waqli li daħħal din il-liġi b'mod sħiħ u ma waqax għall-pressjoni tal-Oppożizzjoni biex ikompli jirfes fuq id-drittijiet ċivili taċ-ċittadini u jkompli jiddiskrimina kontrihom.